Is-6 ta' Awwissu, festa tat-trasfigurazzjoni tal-Mulej. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 17, versi minn 1 sa 9. 60 wara, Ġesu ħamijaw lil Pietru u l-Ġakbu u l-ħuħ Ġwanni. Tellaħħom fuq muntanja għolja waħedhom u tbiddel qudiemhom. Wiċċu sar jiddi bħax-xemx u l-biesu sar abjad bħad-dawl. U darulhom Mosè u Elija jitħattu miegħu. Qabeż Pietru u qal lil Ġesu: Mulej, kemm hu sew li aħna hawn. Jekk trid, intella hawn 3 tinet, waħda għalik, waħda għal Mosè u waħda għal Elija. Kif kien għadu jitkellem, sħaba kollha dawl qattithom. U minn ġo sħaba instema' leħen jgħid: Dan u ibni l-Aziz li fih sibt il-għaxqa tiegħi, isimgħu lilu. Id-dixxipli kif semgħu dan waqgħu wiċċhom fl-art mimlijin biża'. Ġesu resaq lejhom, messhom u qalilhom: Qumu, la tibżawx. Huma refgħu għajnejhom u maraw lil ħadd ħlif lil Ġesu waħdu. Huma u niżlin minn fuq il-muntanja, Ġesu ordnalhom u qalilhom: Tgħidu lil ħadd b'din id-dera sa ma bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Il-kelma tal-Mulej, tifħir lilek Kristu. Inti preparat biex tara l-glorja ta' Alla? Alla ħerqan biex jaqsam il-glorja tiegħu miegħek. Nilmuhom il-bod din il-glorja meta d-dixxipli raw lil Ġesu it-trasfigurat fuq it-Tabor. Ir-rakkont li nsibu fl-Evanġelju ta' San Mark jgħidilna li jilbiesu sar abjad u jammex bdija tal-għaġeb. Fil-ktieb tal-Esodu, kapitlu 34, vers 29, insibu li meta Mosè iltaqa' ma' Alla fuq il-muntanja tas-Sinaj, il-ġilda ta' wiċċu kienet tiddi billi kien qorob lejn Alla. U San Pawl fit-tieni ittra lil Korintin kapitlu 3, vers 7 jgħidilna li l-Iżraelin ma setawx iżommu għajnejhom f'wiċċ Mosè minħabba fid-dija ta' wiċċu. Fir-rakkont tal-lum, Ġesu jidher fil-glorja mal-kbir mexxej Mosè, dak li permezz tiegħu ingħatat il-liġi lil poplu ta' Alla, u ma' Elija, l-aqwa fost il-profeti, li ħabbar ħafna dwar il-miġja tal-Messija, fil-preżenza ta' 3 mill-apostli eżiż tiegħu. X'inhu s-sinifikat ta' din id-dera misterjuża? Ġesu mar fuq il-muntanja bl-arfin minn qabel ta' dak li kellu jgħaddi minnu f'Ġerusalemm, iċ-ċaħda li kellu jsofri, il-mod kif kien se jiġi mwarrab u l-mewta tas-salib. Probabbilment li Ġesu tkellem dwar id-deċiżjoni tiegħu li jmur għall-mewt tas-salib ma' Mosè u Elija. Alla l-Missier ukoll tkellem ma' Ġesu u ta' l-approvazzjoni tiegħu: Dan u ibni l-Aziz isimgħu lilu. Is-sħaba li mliet il-post ta' din id-dera ta' Ġesu wetqet il-ħolma tal-Lut li meta l-Missija jiġi, is-sħaba tal-preżenza ta' Alla kienet ser terġa' timla it-tempju li jissemma fit-Testament il-Qadim. Pietru, Ġakbu u Ġwanni kienu xhieda privileġġjati tal-glorja ta' Kristu. Aħna wkoll bħala dixxipli ta' Kristu imsejħa biex inkunu xhieda tal-glorja tiegħu, kif insibu fit-tieni ittra lil Korintin kapitlu 3, vers 18. Il-Mulej irid jirrivela l-glorja tiegħu għalina.
id-disċipli eżiż tiegħu. Inti tfittex il-preżenza tiegħu fik, fl-oħrajn, madwarek u b'mod speċjali fl-Ewkaristija b'dik il-fidi, ir-rispett u l-qima li jixtieq jara fina l-Mulej? Mulej, ressaqni lejk u ħallini nara u nesperjenza il-glorja tiegħek. Għamel li qatt ma niddubita l-imħabba u l-għajnuna tiegħek li salvawni. Amen.